Il-Country Report dwar Malta tal-Kummissjoni Ewropea jikkonferma r-riżultati ekonomiċi ta' kull rapport ieħor fl-aħħar jiem. Riżultati straordinarji. Iżda l-istil ta' dan ir-rapport huwa xi ftit differenti. Lan tiegħu li jidentifika l-isfida u jara kif pajjiż ikun qed jindirizzhom. Malta hawnhekk kisbet ċertifikati tajbin ukoll. Fost oħrajn jingħad kif ir-riski tal-faqar u l-esklużjoni soċjali qegħdin jonqsu għalkemm jibqgħu ta' sfida tfal, l-anzjani u dawk bħiliet baxxi. Malta tindirizza l-isfidi soċjali u s-saħħa l-politika tagħha l-inklużjoni attiva. Jgħid ir-rapport li nnota kif riformi riċenti tejbu wkoll is-sistemi ta' benefiċċju. Veri dawn huma dettaljati ħafna u tieħu gost li tara mhux biss dwar it-tkabbir, affarijiet li l-poplu Malti issa jaf illi qiegħed isir. It-tkabbir ekonomiku li l-finanzi tal-gvern dejjem qegħdin jitjiebu, imma naħseb l-iktar ħaġa importanti f'dan rapport tal-lum kien il-fatt li l-Kummissjoni tammetti illi sar progress kbir fil-politika tal-gvern biex jitqassam il-ġid dak li qed jiġi kreat. Jiġifieri sew bir-riformi li saru, sew permezz tat-taxxi u l-benefiċċji fil-budget li għadda u qed tistenna illi r-riżultati l quddiem ikunu iktar b'saħħithom. Ir-rapport jinnota l-progress qawwi biex Malta jkollha provvista aktar imħalta tal-enerġija. Jinnota b'mod partikolari l-investiment tal-ġenerazzjoni tal-elettriku bil-gass. Kien hemm titjib ukoll fl-ambjent tan-negozju fosthom anke bir-riformi tal-ġustizzja. Kien innotat ukoll kif l-awtoritajiet Maltin ħadu ta' miżuri biex jindirizzaw l-isfidi tal-pensjonijiet. Il-Kummissjoni Ewropea tinkludi wkoll paragrafi sħaħ biex tanalizza u tfaħħar inizjattivi maħsuba biex jinċentivaw ix-xogħol. Fosthom is-sistema ta' childcare b'xejn, it-tapering tal-benefiċċji u l-in-work benefit. Ir-rapport iħares ukoll lejn l-aspett tal-ġustizzja fejn jintqal li tiebet ir-rata li biha jinqataw il-kawżi u l-kawżi pendenti niżlu taħt l-10,000 għall-ewwel darba. Mbagħad hemm affarijiet tekniċi oħra li analizzaw l-ekonomisti huma importanti ferm kif innota l-Ministru Scicluna. Importanti wkoll huwa l-fatt illi d-djun privati tal-familji Maltin u tan-negozjanti flimkien niżel drastikament. Di xi ħaġa sabiħa. Jiġifieri m'għadhomx esposti għad djun kbar li kien hemm fl-2009 kienu jitilgħu għal 170%, issa niżlu għal 130% u allura dak hija benchmark li huwa aċċettabbli għal pajjiżna. Dan huma affarijiet li huma li ma jidhrux fil-wiċċ. Ir-rapport janalizza sfidi oħra li għandu pajjiżna fosthom il-ħtieġa ta' ħaddiema bħila xogħol li qed jinħoloq.